F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Il-mulej ma'kom. Għarim il-Evanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jekk id-dinja tobodkom, kunu Si mundus vos odit, scitote, qui a me priorem vobis odio abuit. Jekk id-dinja tobodkom, kunu għafu li lili baditni qabel ma badet lilkom. Kieku intom kontu tad-dinja, id-dinja kienet tħobbkom bħalma tħobb dak li hu tagħha. Iżda billi m'intomx tad-dinja għax jien ħriġtkom mid-dinja, id-dinja tobodkom. Dawn il-vrus tħabbru lilna fis-silta tal-Vanġelu f'din il-għodwa. Jeħduna għal mument mill-iktar solenni, intimu u l-aktar għażiż fil-ħajja tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. L-Evanġelista San Ġwan jiddedika kwart tal-Evanġelju tiegħu għad-diskors tal-aħħar ċena, dak li seħħ sewwa sew fil-lejla ta' qabel il-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Huwa mument ta' intimità kbira fejn Ġesu jiftaħ qalbu beraħ mad-dixxipli maħbubin tiegħu u jħallilhom l-aħħar u forsi l-ikbar tagħlim tiegħu, l-għaqda tagħhom mal-imgħallem, l-għaqda tagħhom flimkien ma' xulxin, il-kmandament tal-Impabba, il-weda tal-Ispiritu Santu u l-garanzija tal-preżenza kostanti tiegħu magħhom. Fid-diskors twil tal-aħħar ċena kif jagħtihulna San Ġwan, Ġesu jagħmel twissija ċara lid-dixxipli tiegħu. Jgħidilhom: jekk id-dinja tobodkom, kunu għafu li lili baditni qabel ma badet lilkom. Jekk jippersegwitaw lili, hekk qatt jippersegwitaw lilkom ukoll. Ġesu iwissihom lid-dixxipli illi l-fedeltà, ir-rabta, l-għaqda tagħhom miegħu tista' iġġib sentiment ta' mibeda. Għaliex in-nies tad-dinja mhux se ddoqqilhom din il-ħaġa illi d-dixxipli jappartjenu lil Kristu u mhumiex se jbaxxu rashom quddiem is-setat ta' din id-dinja. Imma fl-istess ħin Ġesu jagħmlilhom weda mimlija inkoraġġiment. Il-weda tar-rebħa definittiva tiegħu fuq il-ħażen, fuq id-dinja. Il-weda li bħalma id-dixxipli se jaqsmu miegħu fid-dbatija, hekk ukoll għad jaqsmu miegħu fil-glorja. U mat-twissija tad-dbatija, tal-persekuzzjoni, tal-mewt ċerta, hemm ukoll il-weda ta' rebħa u ta' glorja għal min iżomm sħiħ sal-aħħar. Fl-aħħar tasal il-kuruna tas-sef magħmula minn wart li qatt ma jitbiel. Set konfidite, ego vici mundu. Fid-dinja tbatu jkollhom, iżda għamlu l-qalb jien irbaħt id-dinja. Eccellenza Reverendissima, Reverendu Arċipriet,
ħuti saċerdoti, ħuti nsara u li tiżejtun devoti ta' Santa Katarina. Dan il-kliem huwa biss il-verità. Ġesu huwa skiet, il-verità ma qadx jaħbiha, ma qadx idur mal-lewża, ma beżaqat jgħid l-affarijiet kif huma. Anzi huwa stess jiddikjara, jipprofessa lilu nnifsu bħala l-verità, il-ħajja, it-triq li jrid jieħu l-bniedem. Missirijietna ħarsu lejn uħud minn ħuthom insara u fihom raw l-għajxien tal-kelma tal-Alla fis-sħubija tagħha. Għexu kull paġna tal-Vanġelu. Ħadu kliem Kristu bis-serjetà u għall-imħabba tal-Alla taw l-eżes ħaġa li kellhom, demmhom, ħajjithom stess, għax ta' bilħaq ma hemmx imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. U għalhekk ħuti ma' żmien fil-Knisja, fil-Kristjaneżmu, nibed kult speċjali ħafna. Il-qima illi l-insara jagħtu lill-uħud minn ħuthom li ġustament nistgħu nsejħulhom l-ulied prediletti tal-Knisja, l-ulied kampjuni tal-Knisja, l-ulied tal-Knisja li jiddistingwu ruħhom bħala l-qaddisin il-kbar, il-kampjuni tal-Qudusija, mhux biss għax ħabbew lill-Alla u issa qegħdin igawduh fil-ġenna fl-eternità, imma għaliex dan il-kliem ta' Ġesu ħaduh bis-serjetà, ġarbu huma stess il-persekuzzjoni, id-dinja badithom, imma huma ipperseveraw u ħarġu rebbieħa. Dawn huma dawk li tqabdu it-taqbida tajba, dawk li temmew il-ġirja, dawk li ħarsu il-fidi, dawk li xerdu demmhom b'sagrifiċċju, dawk li għalihom sabu merfuha l-kuruna tal-ġustizzja li biha ħallasom il-mulej. Dawn il-qaddija qalbina tal-Vanġelu u martri tal-fidi isawru bħala fresk kbir tal-umanità nisranija, affresk tal-Vanġelu tal-Beatitudnijiet li huma għexu sat-tixrid tad-demm. Ejjew inħarsu ħarsa madwarna, l-Gżejjer tagħna, fejn dan il-kult jidher fl-aqwa tiegħu fil-att mhux żgħir ta' knejjes, kappelli artali iddedikati lill-martri tal-Knisja, San Stefnu, San Lawrenz, San Bartolmew, San George, Sant'Agata, Sant'Anġ u tantu oħrajn. Imma ewlenija fost dawn il-qaddisin hemm il-qaddisa tagħna Katarina, illi fid-dokumenti storiċi li żjed antiki li għandna f'idejna mill-10 kappelle jew knejjes portata parrokjali li jissemmew fil-rollo tal-Isqof Senatore de Mello 1436, tnejn huma dedikati lil Santa Katarina, tnejn minn 10. Miż-żjara ta' Monsinjur Duzzina 450 sen ilu. Nafu li f'pajjiżna kien hawn 16 knisja iddedikata lilha. U allura fost il-qaddisin martri meqjuma f'pajjiżna ħadd ma jgawdi l-qima u d-devozzjoni illi ġibdet leha il-qaddisa Katarina. Ħuti ejjew nitfgħu ħarsitna fuq il-qaddisa tagħna Katarina u fiha naraw mudell mill-aqwa ta' mara qalbina li 270 sena wara li Ġesu kellem lid-dixxipli tiegħu fuq il-ħtieġa li jibqgħu ma' quddiem miegħu, fuq il-persekuzzjoni, fuq il-kuraġġ li jeħtieġu biex ixandruh mad-dinja kollha. Katarina għexet fil-prattika l-imperattivi kollha tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu, wieħed, pass pass. Araw it-tlet kwadri ewlenin u popolari mill-ħajja ta' Santa Katarina kif jikkorrispondu ma' dan il-kliem ta' Ġesu, ma' dak li Ġesu jelenka fid-diskors tiegħu illi silta minna smajnija dal-għodu fil-Vanġelu. L-ewwel kwadru jindikalna kif baqet ħaġa waħda mal-imgħallem divin, u bdiet il-kliem ta' Kristu, ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Fis-sejħa li għamlilha Ġesu għexet ta' dixxiplu fidil, ikkonsagrat ruħha għall-imħabba ta' Ġesu bil-verġinità tagħha, biż-żwieġ mistiku tagħha mal-Arus Divin. Dan huwa probabbilment l-iktar suġġett popolari fost ir-rakkonti dwar ħajjet Katarina, ir-rabta tagħha ma' Kristu, simbolizzata bil-għotja ta' ċurkett minn Ġesu Bambin.
episodju illi pittur Zejtuni Tusebu Zuttil ma ripitter fil-volta, fis-saqaf ta' din il-Knisja. It-tieni kwadru, dak li jurina l-kuraġġ, il-persważjoni li wriet, meta ma beżetx mill-irjus kbar kif imorru nkantaw, imma saret apostlu tal-verità. Għarfet tħaddem l-erf kbir illi bija żejjena Alla l-imbierek. Erf illi sikket il-filosofi bil-konvenzjoni li Kristu l-Mulej huwa l-jum u x-xemx tagħna illi qatt ma tgħin. Huwa d-dawl tal-bniedem. Dan il-kwadru attribwit lil Francesco Zara għandu prominenza kbira f'din il-Knisja bħala wieħed mill-kwadri laterali tal-kor. It-tielet kwadru, il-kwadru titolari ewlieni u ċentrali f'din il-Knisja, imnebbaħ mill-preti li jurina l-lubija akbar illi wrid Santa Katarina meta fl-aħħar quddiem Massiminu, quddiem ir-rota biex fafar, quddiem il-minġel tal-mewt, baqgħet sħiħa l-għotja tagħha u tat l-aqwa xhieda sa tixrid ta' demma u kitbet isimha bitri tad-dem fil-lista ta' martri li lilhom il-Knisja tqim bħala dawk li għexu l-kelma ta' Ġesu. Simundus vos odit, jekk id-dinja togħodkom, kunu għafu li lili baditni qabel ma badet lilkom. Jekk il-persegwitaw lili, jippersegwitaw lilkom ukoll. Set konfidite, ego vici mundum, imma għamlu l-qalb. Jien irbaħt id-dinja. Kuti jew nejfu fuq kull wieħed minn dawn it-tlet kwadri illi se jgħinuna fir-riflessjoni tagħna f'din il-logħdwa sabiħa tal-Eid ta' Santa Katarina. Ir-rebħ kbir ta' Katarina għandna nfaħru l-kol ħenjin, naħtru l-palmi rant il-ġilji biex ninsġuhom imsewqin. Xebba għarfet rebħ il-ġib, demma ċarċret sar ħalin. Tax-xebbiet Ġesu Arus min kif jisbaħ infaħruk, natuk qalbna, natuk ruħna u bilana ġieħ natuk. Għax ixbejba li intweddaqt, il-palm ħasdet fl-aħħar waqt. Ġesu l-Arus tal-Verġni jixħed ħarstu fuq din ixbejba ċkejkna safja. Fl-arti sagra din il-ġrajja mistika hija ppreżentata lilna b'dan il-mod. Marija żżomm lil Ġesu bambin, waqt li tressaq lil Katarina lejn Ġesu, u Katarina toffri ida l-leminija lil Ġesu u dan jaħodha barustu u jlibbisha ċurkett. Katarina tilqa dan is-sinjal ta' mħabba u għotja minn Ġesu. Katarina ta' bilħaq bdiet il-klim ta' Ġesu. Fl-aħħar ikla emnu falla u emnu fija wkoll. Hija emnet fi Kristu, hija ftat lil Kristu. U Kristu sar l-uniku raġuni tal-eżistenza tagħha. In-nies tal-imonti oġbu lill-Alla sewa x'kellhom il-fidi. Katarina oġbot lill-Alla għax kellha l-fidi. Baqgħet titqabad sa ma tat ħajjitha għal Kristu għax kellha l-fidi. Din il-konvinzjoni ta' fidi kienet tagħti r-ruħ lill-missjoni tal-ewwel insara. Hekk tissokta is-sejħa ta' xbejba Katarina illi tkun dix-xiklu ta' Kristu u miegħu tgħix u tara fejn jammar. Tibqa' miegħu u aktar minn hekk tilqgħu bħala arus divin tagħha. Din hija l-ġawra tal-verġinità li aħna llum ormai ftit nifhmu il-valur veru tagħha. Imma il-Papa Franġisku fl-eżortazzjoni tiegħu il-ferħ tal-imħabba jerġa' bħal donnu jaqla mill-iħlet tat-teżor ta' ħaġar nisrani. Din il-virtu li aħna llum insejniha u jmur ifakkarna il-verġinità hija għamla ta' mħabba. Tfakkarna fl-urġenza illi ningħataw bla riservi. Il-verġinità għandha valur simboliku ta' mħabba illi ma teħtieġ li tippossjedi lil ħaddieħor u hekk hija mera tal-libertà tas-saltna tas-smewwiet. Hija stedina lil miż-żewġin biex jgħixu l-imħabba ta' bejniethom fid-dawl tal-imħabba sħiħa u dejjema ta' Ġesu Kristu bħala mixja komuni lejn il-minja tas-saltna. Il-verġinità u żwieġ huma u għandhom ikunu imur ifakkarna l-Papa Franġisku modi differenti ta' mħabba għax il-bniedem ma jistax jgħix mingħajr imħabba. Mela ħuti b'dawn it-twissijiet aħna nifhmu illi l-erusija ta' Katarina mhix iċ-ċaħda jew iż-żeblieħ tal-ħajja miż-żewġa, imma hija mod mill-aktar għoli kif wieħed jagħti ħajtu għal ħaddieħor u mill-verġinità toħroġ imħabba b'maternità spiritwali mill-iktar għolja.
Għax aħna meta nidru quddiem Alla u Tiresiż bħalma deret Katerina fil-martirju tagħha, fil-mument l-aktar solenni tal-ġudizzju aħħari tagħna, domanda waħda biss se toħroġ mill-fom ta' Alla nimbirek. Inti kemm ħabbejt, kemm għext il-kmandament tal-imħabba, kemm fittixt li tkun għaddej ta' Alla u ta' ħaddieħor, għaliex dak kollu li għamiltu ma l-iżgħar fost ħuti miegħi tkunu tagħmluh. Maqdret ċanfret bil-kliem rasset lit-tiran bil-wisq qalil, mingħajr sjuf u mingħajr xwabel kumbatt għamlet li żjed twil, għalkemm tfajla taf titżaħħa ma felaħx jieħodha magħha. Tal-orrief li miegħu sejjaħ jibiddier il-qerqturi, kollha qawwa, kollha ħlewwa, kliema jirfes il-erf gburi, erfa jilħaq kullimkien, kollu fleġeġ tan-nirien. Issa Katarina ssib ruħha f'disputa ma' dawk l-orrief, mal-filosofi ta' żmienha, illi pruvaw jikkonvinċuha, jipperswaduha illi setet tgħix bir-raġuni tal-bniedem biss, imma ma tibżax Katarina, tfajla ċkejkna, imżina bid-den u bil-erf ta' Alla l-għoli. Ma tibżax tistqar quddiem il-bnedmin illi hi ta' Kristu, illi l-fidi u r-raġuni jimxu jitfid, mhumiex kontra xulxin. Imma kif sekli wara jmur jgħidilna l-Qaddis Papa Giovanni Pawlu, il-fidi u r-raġuni huma żewġ ġwiena li fuqhom l-ispirtu tal-bniedem jitla għal kontemplazzjoni tal-verità. U Alla poġġa fil-qalb tal-bniedem xewqa li jkun jaf il-verità, f'kelma waħda li jkun jaf lilu nnifsu, biex billi jkun jafu jħobb lil Alla, il-bniedem ukoll jasal għal verità dwaru nnifsu. Katarina taħodha mal-filosofu. Le, mhijiex biżżejjed il-filosofija tal-bniedem, mhumiex biżżejjed il-virtujiet tal-qawwa, tal-prudenza, tal-ġustizzja, tar-rażan, le, mhumiex biżżejjed. U tkompli turihom lil sħaba il-filosofija illi hi tipposjedi hija l-muftieħ għall-erf veru. Għandi tama qawwija nistħajluha tgħidilhom, għandi mħabba tħeġġeġ ġewwa fija, għandi fidi fl-iben Alla li ħabni u talilu nnifsu għalija. Mal-filosofi, Katarina setet titkellem fuq il-filosofija tal-imħabba nisranija, illi tisboq kull virtu umana, għaliex l-arus divin tagħha l-Mulej Ġesu għallima mhux biss tħobb skont il-liġi tal-ġustizzja għajn għal għajn, sinna għal sinna, imma tmur lil hinn minn hekk, ħobbu lill-nedewwa tagħkom, itolbu għal min jippersegwitawkom, aħfru bħalma jaħfer missierkom, tħallux id-deni jirbaħ, imma irbħu id-deni il-ħażin bit-tajjeb. Din kienet l-imħabba illi Katarina setet tallem lill-filosofi sħaba, imħabba li tinġabar f'kelma waħda, is-salim. Donna f'idejha kellha littra ta' Pawlu, martri ieħor, li lill-Korintin jiktbilhom fejnu l-għaref, fejnu l-iskriba, fejnu il-filosofu ta' din id-dinja. Forsi Alla ma bellaħx l-erf tad-dinja, u billi fl-erf ta' Alla d-dinja berfa ma rfitx lil Alla, Alla oġbu jisalva lil min jemmen bil-pluwa tal-predikazzjoni, għax il-lut jitolbu sinjali, il-Grigi jfittxu l-erf, imma aħna nxandru l-Kristu imsalla, skandlu għall-lut, blu għall-Grigi, iżda l-dawk li huma msejħin, sew lut, sew Grigi, Kristu huwa l-qawwa ta' Alla, Kristu huwa l-erf ta' Alla. U l-orrief, miġbura madwar Katerina, imsaħrin, mibluwejn għal kliem kollu ħlewwa li ħareġ minn fomma. Bla telf ta' żmien iħallu l-idolatrija, iwarbu il-filosofija u jagħmlu l-istqarrija. Alla waħdu huwa l-veru erf. Ġesu biss huwa triq il-verità u l-ħajja. Min ifittex lil Alla mhux biss isib it-tweġibi tal-ħafna mistoqsijiet, imma jsib id-dawl veru biex jgħix ħajja tajba, biex ħajtu tibda tagħmel sens. Għax fl-aħħar mill-aħħar l-erf veru mhuwiex li tkun taf ħafna affarijiet, ma li tkun taf lil Alla u li tgħix skont kif jixtieq minnek hu. Ħelu ta' bilħaq il-kliem ta' Katerina, mimli bil-erf tas-sema, persważiv. Ikkonvinċa kliema lill-orrief, imma ma kienx biżżejjed. Issa wasal il-ħin li tagħti l-aqwa u l-ogħla xhieda
bil-martirju tagħha, konvinta li l-marturija x-xhieda sal-mewt hija laqda ma' Kristu li aktar vera minna ma jistax ikun hemm, ma' Kristu li xerred demmu għalina. Terħi l-armi u nisranija dik il-ġema tal-orrif, fis minn raja tistqar ruħa u qalbina ma tridx ħlief illi jkollha minnu fih tal-martirju l-akbar ġieħ. Wasal il-ħin illi Katarina issa tgħix dawn il-vrus illi aħna qed nimmeditaw fuqhom f'din il-għodwa, Simundus Bosodit, jekk id-dinja tobodkom li baditni qabel ma badet lilkom. U bħarsita iffissata fuq Ġesu Kurċifiss, is-salvazzjoni tagħna, infisser bħala t-tama tal-insara, il-glorja tal-martri. Katarina kienet taf li l-vjaġġ tad-dixxipulat se jwassala proprju sawn, li b'demma ħadd issiġilla, ħadd inkuruna l-imħabba tagħha li mallem divin. U wara li l-Imperatur Massiminu kien ċanfara u d-diba sawwata qafilha fil-ħabs, forsi qajla kien intebaħ li qudiemu kellu nisranija konvinta li l-fidi tagħha tinfet anke l-ħitan u tfarrak anke l-katrazzi ta' dik iċ-ċella, għaliex f'dik iċ-ċella f'qajra. Il-fjamma tal-fidi li kellha f'qalba Katerina le ma ntfitx, anzi tkebset u xeret aktar. U mar-ritorn tiegħu Massiminu sab illi Katarina kellha l-ħila tikkonverti saħansitra lil martu Fawstina meta marret iżżura fil-ħabs. U saret nisranija ma' 200 soldat tal-assa u Massiminu xel bil-korla u qatel lilli konvertiti. Jara l-martu nisranija, Massiminu jaqsam qalbu u l-Porfirju sejjer magħha li fil-gwerra ħadd ma jelqu, xebqa mqazzab kemm ulied lil Ġesu għarusa niet. U sebaħ il-jum glorjuż tal-25 ta' Novembru, is-sena hija 305. Ix-xena illi naraw impitra fl-iżjed post prominenti fil-qalba ta' dan it-tempju. Katerina issa se titwaħħad mas-sagrifiċċju ta' Kristu fuq il-Kalvarju, se ssir id-dixxiplu perfettu modell li joqgħod mal-imgħallem tiegħu, li jobdi lill-imgħallem tiegħu, li jagħti ħajtu għall-imgħallem tiegħu. Ried il-kiefer tkun mifluġa ġora d-dina skiken kollha, bil-qawwiżda li ta' Alla jitfarrakaw f'daqqa tħolla. Il-mewt rebħet kemm il-darba, bil-moħqrija ġiet imġarba. Kif talbet mhux biss tfarket ir-raddina tal-kefrija, iżda taret, darbet, qatlet lill-qaddija tal-ħsunija. Dawk li ħelsu minn dil-ħsara tamdu fiss u saru nsara. Qatli r-rota mimlija xfafar, ma għamlet ebda ħsara lil Katerina manigolt ifajjar daqqa ta' sejf u jisħaq ras ix-xbejba. U tradizzjoni tgħidilna li mill-vini tagħha jbaqqu bl-imħabba l-Kristu nixxamux id-demm imma l-ħalib. Ruħa issa tittajjar fis-smewiet. U hemm issib is-sit u l-imgħallem tagħha iħaddana f'diraj u jagħtiha l-premju li Alla ħejja għal dawk li jħobbuh. Għax hemm Katerina ħasdet il-frott ta' dak li ħadmet u tat ħajjitha għalih. Hemm deret il-qawwa ta' Katerina imsaħħa bil-kelmiet ta' Kristu, konfidite ego vici mundum, għamlu l-qal, jien irbaħt id-dinja. Ħuti kemmi attwali din il-paġna tal-Vanġelu li aħna qegħdin nirriflettu fuqha dalgħodu. Hija attwali tant illi kull wieħed waħda minna dalgħodu aħna nistgħu nistħajlu illi konna madwar il-mejda ma' Ġesu fl-aħħar ikla meta tal id-dixxipli tiegħu ta' kull żmien it-testament spiritwali, il-gwida tad-dixxipulatu tal-appostolat tagħna. Imma dan id-diskors ta' Ġesu huwa imwieżen bl-eżempju sabiħ tal-martri tagħna illi għallmuna mhux bil-kliem imma bl-imġiba ta' ħajjithom. Storja antika ta' martirju, illum tingħaqad mat-tifkira ta' martri ġodda, illi anke fi żminijietna iċarġru demmhom għall-fidi tagħhom. Fil-Bażilika ta' San Bartolmew fuq l-Iżola Tiberina, il-Papa Franġisku jipprovokana u jenna nirriflettu kemm drabi f'mumenti diffiċli tal-istorja instema min jgħid illum pajjiżna għandu bżonn eroj. Illum bl-istess mod aħna nistaqsu x'għandha bżonn il-Knisja llum? Għandha bżonn il-martri, xhieda,
qaddisin ta' kuljum. Għax li l-Knisja huma l-qaddisin illi jmexxu għal qudiem. Dawn kollha huma d-demm ħaj tal-Knisja, huma x-xhieda li jmexxu l-Knisja l qudiem. Dawk li jagħtu xhieda li Ġesu qam tassew, li Ġesu huwa ħaj. X'għandha bżonn il-Knisja llum, ħuti eżiż? Għandha bżonn ta' martri. Għax veru għaddew 17,000 sena minn din il-ġrajja tal-martirju ta' Katarina. Għalina forsi huwa diffiċli illi aħna nifhmu x'sofrew l-ewwel insara. Persekuzzjoni aħna ftit li xejn nafu x'inhi u martirju wisq inqas. Għall-inqas fi żminijietna ġieli nisimgħu b'xi ftit stejjer minn pajjiżi mberda fejn insara jbatu saħansitra jinqatlu għall-fidi tagħhom. Imma aħna hawnhekk niftaħru bil-libertà reliġjuża. Biss jista' jagħti l-każ u eżiż illi dan l-ispirtu ta' mibeda tal-ewwel sekli tal-Knisja għadu fostna llum ukoll, forsi b'mod aktar fin, b'mod aktar sottili. Aħna wkoll qed inġarbu persekuzzjoni. Jekk tiġi li l-Knisja tagħna tidher bħala komunità f'saħħitha li kapaċi tqum fuq riġlejha u tagħmel id-difiża tagħha għall-fidi li aħna niftaħru li nistqarru. X'differenza tagħmel il-fidi fil-ħajja personali u familjari tagħna? X'impatt qed tħalli l-Knisja fis-soċjetà ta' żmienna? Xi drabi nagħtu d-dera li aħna ntlaqna mal-kurrent kulturali ta' żminijietna u flok ma ngħinu biex nindikaw direzzjoni, insibu ruħna ninġarru mal-mewġ tal-ħajja. Hemm ir-riskju li jekk nibqgħu ma nagħtux każ, id-demm tagħna bħala nsara mhux biss jibred imma ikompli jitħassar. Ħuti ta' bilħaq il-persekuzzjoni hija il-kejl tal-fidi tagħna. Jekk il-fidi tiegħi mhijiex tiskomodani, sinjal li jien m'iniex qed ngħixha tajjeb. Jekk l-għajxin tal-fidi tiegħi ma jiskomodax lil dawk ta' madwari, sinjal li m'iniex inkun xut fidil ta' Ġesu Kristu. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar li tkun martri tfisser li tagħti xhieda. U jekk jien inkun xut fidil tal-verità iva il-martirju hemm l-estalija. Imma ħuti id-dinja għandha bżonn il-martri, id-dinja għandha bżonn ix-xhieda tagħna, li nkunu xhieda, li nkunu ħabbara tal-messaġġ evanġeliku, li nkunu għalliema u xhieda quddiem l-umanità. Fi kliem il-Papa Ljum, ma nistgħux, anzi ma rridux ninsew, irridu niftakru. U dan nagħmluh biċ-ċertezza li bħal fl-ewwel sekli anke fit-tielet millenju, id-demm tal-martri u ż-żerrija ta' nsara ġodda. Min qabara xmara niżla minn tal-ħniena li minn ħaqqa il-fejqan jaqilu l-morda u f'saħħithom jerġgħu f'daqqa. Deħ Ġesu mitbajja sfina u l-ġmil tiegħek uri fina. X'inhi ż-żerrija illi nibtet mill-martirju ta' Santa Katerina? Jien ma rridx nitlef wisq żmien insemmi l-kult lejn il-Verġi u Martri Katerina, mill-Vant sal-Punent, minn Betlem sal-Olja tas-Sinaj, mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Lanqas ma rrid nidħol f'ħafna dettalji ta' ikonografija nisranija illi fiha Santa Katerina tispikka b'mod singolari. Lanqas li rrid li nitbedu wisq mill-Gżejjer tagħna fejn id-devozzjoni lejn Katerina hija qawwija u antika, tant li tista' tgħid f'kull raħal ta' Malta u ta' Għawdex tagħna hemm biċċa, kwadru, kappella, knisja dedikati lill-Verġni u Martri. Din hija xmara nieżla minn qabar Santa Katarina. Imma nixtieqkom illi dalgħodu tħarsu biss lejn dak li qed jaraw is-sensi tagħna. Kif din ix-xmara nieżla minn qabarha laħqet u fawret bil-grazzja iż-żewġ xaqlibiet ta' pajjiżna u llum nistgħu ngħidu li ż-żejtun u ż-żurriq huma monumenti ħajja li jagħmlu ġieħ lil Santa Katarina, dan ir-raħal antikissimu li l-eru tiegħu jeħduna lura l-ewwel sekli tal-Kristjaneżmu, naraw l-imħabba ta' missirijietna lejn Alla u r-rabta dejjema bejn iż-żwieden ta' kull żmien u l-patruna Santa Katarina. Dan ir-raħal mal-medda ta' snin sar l-aktar ċentru importanti tat-tixrid tad-devozzjoni lejn din it-tfajla. Mill-Knisja Parrokjali l-Antika taż-Żejtun fejn kull nhar ta' Tnejn kienu jinġabru bosta u bosta Maltin jitolbu l-interċessjoni tagħha fit-twejjir tagħhom. Aktar minn hekk għal ħafna u ħafna żmien iż-Żejtun jidher
fil-mapep bħala Terre Sancte Caterina, literalment l-art ta' Santa Caterina, ta' bilħaq iż-żejtun u Caterina min jifridhom ħadd jixtuh iż-żminijiet, ebda qawwa ma taf tħollu dak li ntrabat fis-smewiet. Iva, fawritna bil-grazzja din ix-xmara niesna minn qabara u rajna il-glorja ta' Alla fil-mijiet ta' vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi illi ħarġu mid-der ta' dan it-tempju, mit-toroq u mill-isqaqien tal-madwar u ma' dawn tantu tant nies illi jagħmlu isem għalihom infushom u għal din il-belt minn fejn ħadu l-eruq. Ma rridx ninsa nsemmi lis-Sur Mast Carlo Diacono illi din is-sena qed nikkommemoraw il-100 sena minn meta mill-binna tiegħu ħarġu n-noti ħelwin u immortali tal-antifona li għadna nkantaw b'tant fervur sal-lum, Prudence and Vigilance, Virgo Caterina. Iva, messitna il-benna ta' din ix-xmara ħirġa mill-qalb ta' Caterina u messet lub missirijietna illi ħadmu stinkaw kemm sagrifiċċji għamlu biex tellew dan it-tempju kif ħolmu l-gafaf. Knisja monumentali, imponenti, bi proporzjonijiet tant preċiżi li għamluha grazzjuża u eleganti, ġustament meqjusa denja ta' Knisja Katedrali. F'din il-Knisja, monument lil Caterina, bosta minnkom irċevew il-Magħmudija, is-sagramenti l-oħra, oħrajn iż-żewġu, diversi oħrajn telgħu it-taraġġ ta' dak l-altar bħala saċerdoti novelli. Kull ġebla ta' din il-Knisja tixed l-imħabba tal-poplu Żejtuni għal patruna tiegħu illi qatt ma ċaħdet talbu fil-mument ta' ħtieġa. F'dan il-maqdes nilmħu id-dera tiegħek, naraw il-ħarsa kollha ħlewwa tiegħek o Qaddisa Caterina fi xbieħ sabiħa li ħarġet minn idejn Andrea Ambrol. Hawn il-moħħ jieqaf fil-kwiet, hawn il-qalb tistrieq, hawn iġelben ma ħaddejna t-moħħ tal-imħabba li. Hawn inħossu qribna u nagħmlu l-kuraġġ li ntennulek. Ave Virginum Gemma Caterina, Ave Sponsa Regis Regum Gloriosa, Ave Viva Christi Ostia, Slimariko Caterina, ġawra tal-Verġni, Slimarika Rusa Glorjuża, tar-Re tar-Rejiet, Slimalik, vittma ħajja ta' Kristu, iċċaħħadniex mill-għajnuna tiegħek, l-inna li b'tantolżan imu it-tifkira tiegħek, le, iċċaħħadniex mill-għajnuna tiegħek, anzi, f'din l-għodwa rridu ngħidulek mill-qalb, ora pro nobis, o Beata Caterina, itlob għalina meta tarana nintelqu fil-ħwejjeġ tal-fidi, meta tarana nitbedu mit-triqat tal-mulej, meta tonqosna l-ħeġġa fil-mixja tagħna wara l-mulej. Fakkarna li aħna għandna bżonn niskopru mill-ġdid it-toma tal-kelma tagħna u mantnu ruħna bil-kelma tal-ħajja, għax jekk ma jkunniex il-kelma tagħna, l-uniku ħaġa li jibqalna huwa r-raġunar ta' moħħna u l-influenzi ta' madwarna. Fakkarna, o Caterina, li aħna għandna bżonn l-erf ta' Alla biex insiru nafu lilu, biex niskopru x'inhi d-dinjità ta' kull persuna xbija Alla mill-konċepiment sal-mewt, x'inhi l-familja skont il-pjan Alla, x'inhi l-Knisja, il-komunità fejn Alla jkompli jgħix fost il-bnedmin u x'inhi l-umanità. Ora pro nobis, Beata Caterina, tlob għalina meta jibbombardjawna il-filosofi ta' żminijietna u jassedjawna b'idejat folots dwar il-ħajja tal-bniedem illi llum ukoll qed tiġi medda f'persekuzzjoni moderna. O Qaddisa Caterina, persekuzzjoni forsi eħrex minn ta' żmienek. Ftakar fina, Caterina, fil-bluqa tagħna qadirna tina l-qawwa li bħalek infittxu il-verità tal-Evanġelju u niddawlu biss mill-kelma tal-erf divin. Ora pro nobis, Beata Caterina, itlob għalina fil-mart, fit-tlajja u fl-inżul, fl-inkwiet, fit-tiġrib ta' ħajjitna, ibqa' kullhom tagħna, ibqa' birek il-familji tagħna, ibqa' għallimna bħalek nozzu il-fidi li tawna mis-sirijietna, għatina l-qawwa ħalli bħalek inkissru l-irdieden li jridu jsiktu il-fidi tagħna. Itaxqu jażwieten bedin l-om minn tagħkom, sejħula f'kull ħtieġa biex jitiqaf magħkom. Jum misbaħ għalikom matulek ja sena, ma hemmx li fi qlubkom jitfawru bil-għena. Itaxqu jażwieten u bija tennew, kull faraġġ tas-sema minn għandha stennew,
ora pro nobis. Beata Katerina, itlob għalina, fis-sija tal-prova, fis-sija ta' mewtna, finżul ix-xemx tal-ħajja tagħna, fakkarna fi Krim Kristu, konfidite ego vici mundum, għamlu l-qalb, jien irbaħt id-dinja, ħalli wara din il-ħajja, wara dan il-witta dmuħ, jistoqilna naraw lilek wiċċ imwiċċ għax sabiħa ix-xbija tiegħek magħmula minn idejn il-bnedmin, imma kemm min tisbaħ glorjuża rebbieħa fis-sema fejn issaltan ma' Kristu, monija bil-kuruna ta' glorja, reġina fost il-verġni u martri, fejn ġurnata aħna nittamaw li naraw wiċċ imwiċċ u minn qalbna toħroġ it-tnejda kwan pulkra, kwan mirabilis, quanta luce spectabilis, xi ġmiel, x'meravilja, viva Santa Catarina! Credo in ulum Deum. L'aiuna tana fisem il-mulei. Uiberico alla lista kollox, il-Missier, l-Ben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.